Il-Qorti tal-Maġistrati għamlet rakkomandazzjoni lid-Direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin sabiex Sudanis ta' 30 sena li għandu problema ta' droga jingħata l-għajnuna kollha meħtieġa sabiex jeleb il-vizzju. Dan fil-waqt li għandu jsegwi programma riabilitazzjoni u jekk jista' jkun jitgħallem xi sena jew xi forma ta' xogħol ieħor ħalli jkun jista' jirriintegra ruħu aħjar fis-soċjetà meta jissokta l-pjena ta' 18-il xahar dan fuq każ ta' serq. Il-Maġistrat kienet qed tiddeċiedi fil-konfront ta' Kurishi Baker li ammetta li fit-19 ta' Lulju għal ħabta ta' 3:09 ta' filgħodu ikkommetta serqa minn residenza fi triq Freref tal-Pjatà. Serqa ta' basket bil-ħwejjeġ li l-valur tagħhom kien madwar 2000 euro. Huwa ammetta wkoll li mill-istess residenza seraq mobile u li għex ħajja ta' qaż filwaqt li rrenda ruħu bħala reċidiv. Mill-istess sottomissjonijiet irriżulta wkoll li l-imputat għandu problema ta' abbuż ta' droga u inoltre m'għandux residenza fissa fejn jgħix. Għal-finijiet tal-pjena l-qorti ħadet konsiderazzjoni tan-natura tar-reati minnu ammessi. Iżda ħadet ukoll in konsiderazzjoni l-fatt li jikkoopera mal-pulizija li ritorna l-mobile appena li ġie arrestat li huwa les li jħallas is-somma ta' 400 euro fuq il-valur tal-ħwejjeġ misruqa minnu. Apparti dan kollu raġel reġistra ammissjoni fil-stadju bikri tal-proċeduri. Għaldaqstant il-qorti sabet l-imputat ħati fuq ammissjoni tiegħu stess u kundannatu 18 xahar priġunerija effettiva.